تعرفينا مولاي لشريفنا بدولتك بالفرج القلوب إنا لينا وفي اسمك اخلصنا من خسارة جربنا في الروح خلصني شمولي فوق موتي صالحتي يا توليدك كيفي ونضفنا مدبايا تروغنا سامش ليش والديم صافي Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Il-liġi tal-mulej perfetta tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej hija sewwa u tgħallem lil min ma jafx. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn l-misteri qaddisa kif inhu xieraq. Narblu ftit il-kuxjenza tagħna. Nitolbu maħfra sinċira lill-Alla u nweduh li nwarbu kull ħażen li jista' jfixkilna fil-mixja tagħna lejh. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bil-emil billi ħallej dmirijieti ħtijatijaj bl-ikbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġu li qaddisin kollha u lilkom ħuti li titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu dil-Quddisja b'suffraġġju tal-mejjed Robert Ferrante. Dawwar qlubna lejkom is-sir ta' dejjem u għamel li nagħtu ruħna għas-servizz tiegħek billi taħfrilna dejjem dak li waħdu huwa meħtieġ u nagħmlu l-emejjel tal-imħabba b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Mosè kellem lill-poplu u qal: Illum il-mulej Alla tiegħek qiegħed jordnalek li tagħmel dawn il-liġijiet u dawn il-preċetti u qis li tagħmilhom b'qalbek kollha u b'ruħek kollha. Inġelt lill-mulej jgħid li jkun Alla tiegħek u li timxi fit-toroq tiegħu u li tħares il-liġijiet tiegħu, il-kmandamenti u l-preċetti tiegħu u tisma' minn kliemu. Bil-mulej ġielek tagħti l-kelma illum li tkun poplu maħtur tiegħu kif kien qallek u li tħares l-ordnijiet kollha tiegħu biex hu jollik fuq il-ġnus kollha li jagħmel fl-isem u fil-ġieħ u tkun ġens ikkonsagrat lill-mulej Alla tiegħek kif kien wedek. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li triqthom bl-ħtija li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li jħarsu l-preċetti tiegħu u li jfittxuh b'qalbhom kollha. Ngħidu ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Intajt il-preċetti tiegħek biex inħarsuhom bir-reqqa ħajżhom sħiħ il-mixi tiegħi fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Ngħidu ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Imbagħad infaħrek b'qalb safja meta nitgħallem id-digriti ġusti tiegħek, irid inħares il-kmandamenti tiegħek la tħallinix għal kollox.
nejdu ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Inqumu bil-wifqa. Gloria u tifħili l-Kristu. Gloria u tifħili l-Kristu. Issa u żmien it-tajjeb, issa u jum is-salvazzjoni. Gloria u tifħili l-Kristu. Kunu perfetti palmu perfett missierkom li ju fis-smewit. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal id-dixxipli tiegħu: Smajtu x'intqal, ħobb lil-għajrek u għobot lill-għadu tiegħek. Imma jien ngħidilkom, ħobbu l-dewa tagħkom u jitolbu għal dawk li jippersegwitawkom biex tkunu lit missierkom li ju fis-smewit. Għax wajtella x-xemx tiegħu sew fuq il-ħżiena u sew fuq it-tajbin. U jinniżel ix-xita sew fuq minnu tajjeb u sew fuq min mhuwiex. Għax hekk intom tħobbu li min iħobbkom, x'eħlas jistħoqilkom? Mhux il-pubblikani wkoll jagħmluh dan? U jekk issellmu lil ħudkom biss, xi tkunu tagħmlu żejjed? Mhux il-pagani wkoll jagħmluh dan? Kunu mela perfetti bħal mo perfett missierkom li huwa fis-smewit. Il-kelma tal-mulej. Namlu sib qasir fuq il-Vanġelu. Eżis kemm hija qawwija din is-silta li qrajna. Għaliex? Għax li tasal taħfer lill-edewa tiegħek mhijiex ċajta. U weħidna maħniex kapaċi naslu għalija. Rridu naslu għalija biss bil-grazzja ta' Alla. Imma Ġesu xorta jitloba minn dawk kollha li jemmnu fih u li jixtiequ jkunu dixxipli tiegħu, għax li taħfer il xi ħadd teżis huwa proċess li jieħu żmien sakemm il-qalb tibda tfiq minn feriti li faċilment ikunu għadhom qed inixxu d-demm. U allura f'dan il-proċess żgur li għandna bżonn nitolbu ħafna. U nsemmu anke bisimhom quddiem il-mulej lil dawk il-persuni li forsi jkunu għamlina xi ħsara. U għalhekk nitolbu l-mulej sabiex jagħtina l-fejqan li għandna bżonn għalfejn biex ma neħlux f'dawn is-sitwazzjonijiet imma nimxu l-qoddim kif iridna Ġesu. U dan jenna ngħixu aktar fil-paċi magħna u f'ħusna u b'aktar serenità fil-qalb tagħna. Għalhekk ngħidulu lill-mulej: aħfrilna d-nubietna mulej bħalma aħna naħfru lil minu ħati għalina. Bil-wieqfa. Miġburin f'xirka waħda ta' imħabba waqt li niftakru fil-ġid kollu li Alla qed jagħmel magħna. Nitolbuh nebbaħna x'għandna ngħidu biex naqilgħu minn għandu dak li jrid jagħtina. Għal katekumeni li qed iħejju ruħhom biex jirċievu l-magħmudija fil-lejl qaddis tal-Għid nitolbu: ħeġġeġ fina mulej in-nar ta' mħabbtek. Ħeġġeġ fina mulej in-nar ta' mħabbtek. Għal-mexxejja ta' pajjiżna biex jaraw li jiġu mħarsa id-drittijiet tal-membri l-aktar dgħajfa tas-soċjetà nitolbu: ħeġġeġ fina mulej in-nar ta' mħabbtek. Għal min jiżbalja biex isib attenzjoni u imħabba vera li jgħinuh biex iqum mill-iżbalji tiegħu nitolbu: ħeġġeġ fina mulej in-nar ta' mħabbtek. Għalina l-koll biex jirnexxielna nħobbu il-min jagħmlilna azzjonijiet ħżiena
bil-qawwa tal-kelma ta' Kristu li tgħammar fina. Nitolbu ħeġġeġ fina mulej in-nar ta' mħabbtek. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. Mulej Alla tagħna, inti tridna nkunu perfetti bħalek. Atina l-kuraġġ biex inħarsu l-patt ta' imħabba li għamilt magħna fl-għotja perfetta tal-ġisem veru ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddaf mulej meħżuniti widlu btiegħi naħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Ġeddidna mulej b'dawna l-mistera qaddisa tiegħek biex bil-qawwa tagħhom ikun jista'ilna l-ġid li niksbu bihom bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej Mister Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukollhom kien raddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax inti ta' kull sena lill-fidili tiegħek jogħġbok tagħtihom li jitnatfu f'ruħhom u jistennew bil-ferħ il-misteru tal-għid biex bħeġġa akbar jagħtu qima lilek kif inhu dmirhom. Jgħixu aħjar is-sagramenti li bihom twildu mill-ġdid u hekk jitwasslu għall-milja tal-grazzja ta' wliedek. Għalhekk mal-anġli mal-arkanġli, mat-troni mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tassew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak.
Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi. Reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana into salvatur ta' dinja, bis-salib bil-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Robert Ferrante li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huwa bil-magħmudija mit fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusep Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tan huwa missierna, missier li jħobbna, missier li għadirna fin-nuqqasijiet tagħna, missier li lest li jenna. Għalhekk bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna hu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna da kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek: inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħajja bil-mewtija kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Dan huwa Kristu li kien ubbidjenti sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Ħenjen dawk li jersqu lejh u jirċevuh. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda, ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Grazzi, Signor Alla. Inħobbok, Signor Alla. Kienu l-ħafna
idejk minni fet, dawk li msiber tal-ħadim kienu l-ħafna dnubi tiegħek Ġesu twajjel ħafferu Nadurawk Ġesu imberkuk. Nadurawk Ġesu imberkuk. Nadurawk Ġesu imberkuk. Nitolbu. Xerred dejjem fuqna mulej il-grazzja tiegħek u ġeddidna b'dawna l-misteri qaddisa. Inti li għallimtna l-preċetti tiegħek, għatina dejjem il-għajnuna u s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru lil Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, Nannula li zbaħanja bil-fer taqlub safin Marija ħanina min qalbna nitolbuk li minna dejjem iżjed inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.